Il-Prim Ministru komplet jitlef aktar appoġġ minn fost id-deputati tal-Gvern tiegħu. Fil-mail li batlu id-deputat nazzjonalista Gianpier Farrugia nhar it-tlieta filgħodu qallu ċaru tont li mhux qed jaqbel miegħu fuq ħafna affarijiet. Dawn l-emails kienu ppubblikati fil-ġurnali Malta Today u Sunday Times. Fl-ewwel email Gianpier Farrugia jgħid li mhux jaqbel mal-mod kif Gonzi qed jitratta lill-familji mal-mod kif qed jitratta lill-backbench tiegħu stess u fuq kollox mhux qed jaqbel mar-riforma fil-qasam tas-saħħa u għalhekk iwissih li mhux se jivvota favurija fil-Parlament. Gonzi jinjora l-email ta' sieħbu Farrugia u l-għada id-deputat nazzjonalista dawwar din l-email fost ħabu d-deputati l-oħra. Gianpier Farrugia kiteb lil Gonzi biex jgħidu li jekk mhux se juri kuxjenza soċjali se jitlef il-maġġoranza fil-Parlament. Mhux se nkun jien li waqqa l-Gvern iżda se tkun l-ebbusija tar-ras tan-nies f'Kastilja għal Farrugia li ddeskriva l-ċirku ta' madwar il-Prim Ministru bħala nies mimlija konflitti ta' interess. Farrugia esprima l-appoġġ għal Franco De Bono u kritika l-fatt li grupp parlamentari ilu ma jiltaqa' mill-15 ta' Diċembru. Gianpier Farrugia kritika d-deċiżjoni tal-Prim Ministru li jaħtar lil Joe Cassar Ministru tas-Saħħa peress li track record tal-aħħar sentejn ma kinux tajbin u jiddeskrivi bħala ġennata dak illi daħħal il-politika soċjali mal-edukazzjoni. Iżda lura fuq ir-riforma tas-saħħa, Gianpier Farrugia qal li s-sistemi l-ġodda se jġibu aktar problemi fuq il-familji. Jgħid li Gonzi huwa maqtuħ mir-realtajiet tan-nies u għalhekk il-backbench qed jitkellem għax għandu kuxjenza soċjali. Imbagħad Farrugia jagħmel twissija serja lil Prim Ministru li jekk se jipposponi d-deċiżjoni tal-lejlet l-elezzjoni, allura lilu jista' ma jqisux iktar. Qallu li iktar ma jinbidlu affarijiet aktar qed jibqu l-istess. Din l-email kienet injorata minn Gonzi u meta Farrugia dawwara mad-deputati sħabu kien hu il-Prim Ministru li ħareġ jiddefendih u ħada qatta bla ħabel kontra Gianpier Farrugia u deputati nazzjonalisti oħra li esprimew l-opinjoni tagħhom kontra Gonzi. Robert Arrigo irrisponda lil Michael Gonzi u qallu li ħuh qed jimxi bil-politika ta' esklużjoni. Arrigo wkoll iddikjara li għandu riservi fuq ir-riforma fis-saħħa li jrid jagħmel Gonzi għaliex se twassal għall-introduzzjoni ta' ħlasijiet fuq ċerti servizzi li sa issa kienu jingħataw b'xejn miċ-ċentri tas-saħħa.